Waqt il-programm bil-fatti fuq 1-2 fil-għaxija, iċ-Chairperson tal-Awtorità Maltija tal-Mediċini, il-Professur Anthony Saracino Nglot, offra s-serħan il-moħ li l-mediċini ġeneriċi huma ta' livell għoli daqs il-mediċini kollha l-oħrajn li jeżistu. Biex serħu ras kulħadd illi il-mediċini ġeneriċi huma ta' standard kif huma il-mediċini l-oħrajn kollha. Jobdu regoli Ewropej illi nassiguraw s-sigurtà, l-effikaċja u l-kwalità tagħhom. Kien il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borch li l-ħadd li għadda ħareġ b'waħda ġdida għalli jekk ikun fil-gvern ma jibqax ikun hawn mediċini ġeneriċi kif hemm illum, iżda jibdew jitlu skontu mediċini ta' livell. Il-Professur Saracino Nglot wieġeb li l-mediċini ġeneriċi huma bbażati fuq testijiet xjentifiċi li jikkonfermaw li għandhom preċiżament l-istess doża tal-mediċina oriġinali. Ġifieri fejjuru inti dawn il-mediċini meta jiġu ttestjati fin-nies. L-ammont ta' mediċina li tiġi assorbita li hija available għalhekk bioavailable u bioequivalence hija l-istess bħal dik li hija available mill-mediċina oriġinali. L-importanza tal-mediċini ġeneriċi iċ-ċertifikata wkoll mill-Għaqda Dinjija tas-Saħħa il-WHO. Il-WHO, l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa, l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa għamlita ċara illi il-mediċini ġeneriċi jridu noqgħdu attenti għalihom li jkunu available għax qed isolvu l-problema tan-nuqqas ta' mediċini essenzjali fid-dinja. Dawn il-mediċini ġeneriċi jintużaw mad-dinja kollha u għalhekk u perikolus ħafna li jkun hawn min jitfa' dubju fuq il-kwalità tagħhom. Huwa perikolus ħafna li wieħed jgħid jew jindika jew jimplika li l-mediċini ġeneriċi jistgħu jkunu jew huma ta' problema għaliex dawn jintużaw mad-dinja kollha u qed jaslu biex itaffu l-problema ta' nuqqas ta' mediċini essenzjali